Studju ġdid dwar is-settur tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà f'Malta Għawdex wera li dawn iż-żewġ oqsma għandhom fost l-aktar moturi b'saħħithom tal-ekonomija Maltija. Dan minkejja tħassib dejjem jikber dwar l-affordabilità tal-proprjetà. Ir-rapport ippubblikat mill-kumpanija tal-awditjar KPMG flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin juri li matul is-sena li għaddiet is-settur tal-kostruzzjoni kontribwixxa 809 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Ħareġ ukoll is-settur tal-proprjetà ikkontribwixxa aktar minn biljun euro jew żieda ta' 5.2% fuq is-sena ta' qabel. L-awdituri żiedu jgħidu li l-ammont jista' jkun ogħla meta fil-miżin jitqiegħdu wkoll il-prodotti u s-servizzi li kienu esklużi minn dan l-istudju. L-analiżi fost 18,000 proprjetà sabet ukoll li dawn iż-żewġ oqsma mhuma juru l-ebda sinjal ta' dufija. Matul is-sena li għaddiet l-industrija tal-kostruzzjoni kibret b'5% f'termini reali waqt li dak tal-proprjetà rat kabbir ta' 7.4%. Il-bini jibqa' wkoll element kruċjali fis-suq tax-xogħol tant li jħaddem għal 25,000 ħaddiem full-time jew 8% tal-ħaddiema kollha fis-suq tax-xogħol. Ħareġ ukoll li għalkemm il-pagi fil-kostruzzjoni għadhom taħt il-medja nazzjonali b'madwar 17,300 euro fis-sena, ir-rapport jinnota li dawn qed jiżdiedu brata kemm xejn aktar għolja minn oqsma ekonomiċi oħrajn. Mir-rapport ħarġet ukoll żieda qawwija fil-valur tal-proprjetà kemm f'Malta u kemm f'Għawdex. Fi żmien 7 snin il-valur iżdiedu sostanzjalment. F'Għawdex mill-2018 sal-lum il-prezz tal-proprjetà żdied b'87%. L-istudju sab li darja u appartament ta' Awċin li fl-2018 kellhom valur ta' 200,000, illum il-valur tela 373,000 euro. Xejriet simili kienu nnotati wkoll f'Malta, bl-akbar żieda fil-prezzijiet tiġi nnotata fin-nofsinhar tal-pajjiż b'żieda ta' 69%. Il-valur illum ilaħħaq 338,000. Għalkemm l-istudju enfasizza l-isfida dejjem tikber tal-affordabilità l-aktar għal min jgħid jidħol fis-suq għall-ewwel darba, ir-rapport jgħid ukoll li l-oqsma tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà għadhom fost l-aktar stabbli u produttivi fl-ekonomija Maltija.